Fil-ġimgħat li ġejjin ser tkun qed toħroġ sejħa għal offerti biex bekk ikun jista' jsir ix-xogħol ta' restawru meħtieġ fuq torri f'Marsa Xlokk magħruf bħala t-Torri ta' Vendôme. Dan wara li d-Dipartiment tar-Restawru u Preservazzjoni lesta d-dokumentazzjoni u kiseb il-permessi neċessarji mill-Awtorità tal-Ippjanar biex jsir ix-xogħol meħtieġ. Dan it-torri huwa wieħed minn 4 ridotti ta' dan it-tip li kienu mbnew bejn l-1715 u l-1717 mill-Prijur ta' Franza Philippe de Vendôme li kien insista li hemm bżonn ta' iżjed difiża mal-kosta tal-Gżejjer Maltin. Ir-ridott ta' Vendôme huwa l-uniku eżempju tat-tip tiegħu li għadu sħiħ sal-ġurnata tal-lum u għalhekk huwa importanti li jkompli jiġi preservat għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, elenka kif dan il-proġett se jkun qed jorbot lill-lokalità ta' Marsa Xlokk aktar ma' tradizzjonijiet tagħhom u li l-qudiem dan it-torri se jkun qed jgħaddi għand il-Kunsill Lokali Xlukkajr. It-Torri ta' Vendôme huwa torri li huwa uniku fix-xorta tiegħu, għandu valur patrimonjali kbir u ħadna deċiżjoni li dan jiġi restawrat. Fil-fatt l-idea hija li sal-aħħar ta' sena d-dieħla dan it-torri jiġi restawrat u mbagħad ma' tmiem ta' dak il-proġett jgħaddi immedjatament għand il-Kunsill Lokali. Is-Sindku ta' Marsa Xlokk, Stephen Grech, spjega kif meta dan il-proġett jitlesta u jgħaddi f'idejn il-Kunsill Lokali, dan se jkun qed jiġi mħejji f'mużew tradizzjonali. L-idea hija li ssir storja tar-raħal ta' Marsa Xlokk fuq is-sajjieda u fuq l-affarijiet li hawn ta' madwaru u jiġi bħala mużew u dak li jkun jiġi hawn ġew jkollu l-istorja ta' Marsa Xlokk.